Skont Robert Abela, ir-raġuni għal traffiku qed jiżdied huwa minħabba l-fatt li n-nies għandhom iktar flus, l-ekonomija qed iddur u qed jużaw aktar il-karozzi. Fl-ewwel intervista tiegħu mat-Times kważi 3 snin wara li sar Prim Ministru ta' Malta, Robert Abela issa avvinta skuża ġdida għat-traffiku, mhux aktar il-festi jew l-inċidenti. Il-fatt li l-qagħda ekonomika b'saħħitha, l-fatt li tajn iktar purchasing power lin-nies, kulħadd irid kważi jrid juża l-vettura tiegħu. Mistoqsi dwar il-każ ta' korruzzjoni fit-Transport Malta biex nies partikolari jkunu aġevolati u jgħaddu mit-testijiet ta' liċenzja tas-sewqan, Abela baqa' jinħeba wara l-fatt li l-istituzzjonijiet qegħdin jaħdmu. Minkejja li fil-qorti ħareġ ċar li dan l-iskandlu baqa' għaddej anke fi żmienu. Fi 2020 taħtek inqabad examiner fuq video waqt it-test jgħid lill-istudent ismint mi tixta tgħaddi imma kittini xi ħaġa minn taħt titkellem ġara minnu. u nirranġaw. U ġara minnu. Ma ġrat. Il-punt li ġrat. Tibqa' tgħidli għax l-importanti li ħadna passi. L-importanti li ma tiġrix ara kemm qed taqbada mill-angolu żbaljat. Mistoqsi dwar il-metro din kienet it-tweġiba ta' Robert Abela. Saqsejtni fuq il-metro. Il-metro qegħdin fl-istudji. Bil-Prim Ministru spiċċa jwaħħal fil-Kummissjoni Ewropea għat tnaqqis fl-iskeda tal-vjaġġi tal-fasferi. Għandna l-Kummissjoni Ewropea illi titapprova l-għajnuniet li se nkunu qegħdin nagħmlu lill-operaturi, nagħtu l-operaturi biex is-servizz baqa' għaddej, imma baqa' għaddej fuq skeda aktar ridotta. Meta kemm mistoqsi dwar l-għażla tal-President tar-Repubblika, Abela bla mistħija attakka kemm lill-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi kif ukoll lill-President Emertu Edifene Kadami. Konsidrat tagħmel il-Lawrence Gonzi President. Mhux bniedem li jaqgħat il-pajjiż żgur. Il-persuna. Lawrence Gonzi għaqgħat il-pajjiż billi jagħmel il-missierek President. Il-persuna naħseb qed tagħti eżempju li ma jreġix. Għażla kif kienet dik ta' Edifene Kadami kienet waħda illi jaqdet il-pajjiż. Ngħidlek li fi żgur ma nistax naqbel miegħek. Fl-intervista semma fit-tul is-suġġett jaħraq tal-abort u l-każ illi seħħ ftit ta' xurilu tal-mara Amerikana Andrea Prudente. Bil-Prim Ministru ikun mistoqsi għaliex ma ddefendix lit-tobba Maltin. Għalfejn ma ħriġx tiddefendi t-tobba Maltin? Għaliex ma kienx hemm bżonn. Ma kienx hemm bżonn kien hemm il-medja kollha internazzjonali qed tajjarhom li qed iħalluha tmut. Le. Sekond. Ħadd mill-Gvern Malti ma ħareġ jiddefendihom, dejjem ngħidu l-frontliners naqbżu għalihom. It felt like you were trying to let it be ħalli jinħass il-bżonn li b'xi mod jiġi dekriminalizzat. Assolutament. Il-Prim Ministru qal ukoll li b'mod imminenti se jkun qed iressa emendi fil-liġi propju dwar dan is-suġġett. Din l-intervista Robert Abela filwaqt li kritika l-pjanijiet lokali tal-2006 ikkonferma li mhux se jibdilhom u dwar Ħondoq ir-Rumien ma kkommettix ruħu li l-Gvern jakkwista din l-art biex tingħata lura lin-nies.